L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jselmilkom il-qakom ma' 43 episodju mis-sensiela l-intervista. Il-lejla sejrin nitfaw ħarsitna fuq l-aħħar parti tal-kampjonat dinji tal-Formula 1. U għal dan il-an għanna lil-Jordi Brinkat li huwa partitarju tal-Aston Martin kif ukoll korrispondenti tal-ġurnal Roti u lil Duncan Sant li qiegħed hawnhekk fisem l-Iskuderija Ferrari Club Birżebbuġa Malta. Nfakrukom li anki intom tistaw tagħmlu l-intervent tagħkom matul il-programm tal-lejla billi staqsu xi domanda jew lili jew lil Jordi jew lil Duncan billi tħallu xi kumment ma' sezzjoni illi hemm allaċċata ma' din ix-xandira. Matul dan il-programm ukoll se nagħtu ħarsa lejn il-logħbiet ta' kwalifikazzjoni fosthom dik bejn Malta u l-Kroazja illi attwalment qed tara l-Vice Champions tad-dinja li qegħdin jirbħu bl-iskor ta' 1-0 Andrej Kramaric jiftaħ ukoll l-iskor għat-tim Kroat. Tajb ukoll ngħidilkom li r-ritratt li għandi wara llum fl-isfond huwa wkoll omaġġ żgħir lil Ayrton Senna fl-okkażjoni ta' 30 sena qegħdin fil-ġimgħa tal-Grand Prix tal-Brażil u ħassejt ukoll kelli nagħti omaġġ żgħir lil Ayrton Senna fl-okkażjoni ta' 30 sena minn mindu is-sewwieq Brażiljan rebaħ l-ewwel tellieqa ġewwa pajjiżu. Immorru issa qabel ma nibdew nitkellmu mal-mistednin tagħna billi nagħtu ħarsa lis-sitwazzjoni fil-klassifika sew is-sewwieqa kif ukoll tal-kostrutturi tal-kampjonat dinji tal-Formula 1 bħalissa wara l-Grand Prix tal-Messiku tal-ħadd li għadda. Għanna lil Max Verstappen illi qiegħed l-ewwel bi 312.5 punti, Sir Lewis Hamilton 293.5, Valtteri Bottas 185, Sergio Perez tar Red Bull 165, Lando Norris McLaren 150, Charles Leclerc Ferrari 140, Carlos Sainz Ferrari 128.5, Daniel Ricciardo McLaren 105, Pierre Gasly Alfa Tauri 86, Fernando Alonso Alpine 60, Esteban Ocon Alpine 46, Sebastian Vettel Aston Martin 42, Lance Stroll Aston Martin 26, Yuki Tsunoda Alfa Tauri 20, George Russell Williams 16, Kimi Raikkonen Alfa Romeo 10, Nicolas Latifi Williams 7 u Antonio Giovinazzi Alfa Romeo .1. Il-klassifika tal-kostrutturi qed taqra kif ġej kif kol qegħdin taraw fil-grafika tagħna. Mercedes 478.5, Red Bull 477.5, Ferrari 268.5, McLaren 255, Alpine u Alfa Tauri 106, l-Alpine però jinsabu fil-ħames post minħabba li għandhom dik ir-rebħa li Esteban Ocon kiseb ġewwa l-Ungerija, Aston Martin 68, Williams 23 u Alfa Romeo li għandhom 11 il-punt. Jordi, ħanibda bik, l-ewwel nett merba lura fil-programm l-intervista, bla ma noqgħod indur mal-lewża, semmur mill-ewwel għal domanda diretta. Minn dak li rajna fl-aħħar żewġ tiġrijiet, taħseb illi Verstappen u Red Bull huma il-favoriti li jirbħu dan il-kampjonat f'dan l-istadju? Anton, nibda billi ningrazzjak tal-li ġessinitni għal dal-programm. Vera napprezza l-interess tiegħek fil-sport tal-Formula 1 u nuhu preċin niddiskutu ma' Duncan, kollega tiegħi dal-sport tant favorit għalina. Mela rigward id-domanda tiegħek ta' bej Verstappen u Red Bull jomx jieħdu il-favoriti li jieħdu l-kampjonat.
Mistoqsija diffiċli, għandu nemmen għadu kmini bej ġiet kmini bej biex naqtaw ġibzju li ħajju dal-kampjonat, però nemmen li Verstappen ħaqqu u jiva naħseb li ħajkunu li fl-aħħar tal-istaġun ħajksir il-champion tad-dinja tal-xufira, però mill-banda l-oħra naħseb li ħajkunu il-Mercedes li jirbħu l-kampjonat tal-kostrutturi. Naħseb il-Mercedes għandhom il-pakket kollu li biex ikunu huma il-champions tal-istaġun tal-kostrutturi. Però mill-banda l-oħra bad Verstappen naħseb li ħajkunu li jirbaħ il-kampjonat tax-xufira fl-aħħar mill-aħħar. Taħseb illi minkejja kollox Bottas allura minkejja l-aħħar tribolazzjonijiet li kellu kemm fuq it-tieni sewwieqa ser nitkellmu iżjed tard qabel ma nkomplu aġġornament minn ġewwa l-Istedju Nazzjonali f'Taqali, il-Kroazja tiskurja it-tieni gowl permezz tal-plejer Duže Kaleta Tsar. Malta xejn, Kroazja 2 wara 23 minuta logħb. Mela Jordi, kont qed insaqsik volli inti fl-aħħar mill-aħħar għalissa iva jew le u mbagħad ser nitkellmu se fuq it-tieni sewwieqa iżjed tard. Taħseb li qed temmen f'Bottas li se jkun u li ħajja jkun kapaċi jġib iżjed punti minn Perez. Iġva, naħseb li Bottas l-ewwel għandu l-esperjenza ta' karozza Mercedes. Perez għadu xufir ġdid fuq il-karozza Red Bull. Ovvjament, improvja ħafna mill-bżonn kampjonat tal-sissa, però naħseb li ħajkun Bottas li determina fejn ħajnu l-kampjonat tal-kostrutturi. Mela, ħalli nifqu ftit hawnhekk fuq it-tieni sewwieqa issa ħaniġu fuq aktar tard anke nixtieq li nintroduċi il-naħa l-oħra nsejħu lajk tax-xaqliba ma' Duncan biss tajjeb ukoll li intikom aħbar illi ħarġet illum Max Verstappen illum ikkonferma waqt intervista illi jekk jirbaħ il-kampjonat ser juża il-numru 1. Ma dwar tal-problema biex juża n-numru 1 illi huwa wkoll fil-fema tiegħi il-numru li għandu jintuża minn kull champion tad-dinja meta jkun qed jiddefendi t-titlu s-sena ta' wara. Rajna lil Sir Lewis Hamilton illi juża l-44 fit-titli kollha li rebaħ, ħaġa li fil-fema tiegħi ma tantx naqbel magħha x'jiena nħoss illi se joxrin tradizzjonalist. Jew għax forsi naħseb illi għandu ikun rikonoxxut il-fatt li rbaħt il-kampjonat, allura s-sena ta' wara għandek tuża in-numru 1 biss fuq il-rab tal-kampjonat għatfadal ħafna kif konna qegħdin ngħidu ma' Jordi. Biss dan kien l-ewwel nett merħba lura fil-programm tagħna u grazzi tal-li bħala skuderija Ferrari Club Birżebbuġa Malta aċċettajtu li tattendu għal dan il-programm. Ħanitkellmu naqrissa fuq il-Mercedes fuq Sir Lewis Hamilton. Mill-esperjenza ħansejħula hekk tiegħek ta' ġlied simili firħ tal-kampjonat. X'taħseb illi ser ikollu bżonn l-Ingliż kif ukoll it-tim tiegħu tal-Mercedes biex idawru dan il-momentum attwali illi allegatament jinsab fidejn ir-Red Bull? Ħaġa grazzi tal-li ġejst l-intri fuq il-programm fiex il-kbira li hija bħala rappreżentant tal-Scuderia Ferrari Club Birżebbuġa Malta li hija hawnhekk nirrappreżenta l-klabb fuq il-programm tiegħek. Il-pjaċir huwa kollu tagħna, anzi aħna nieħdu pjaċir li klabb rikonoxxut bħalkom anke ma barra wkoll meta jiġu msejjaħ biex jattendi dejjem iwieġeb fil-pożittiv. Mela, inti saqsejtni x'għandu bżonn Hamilton biex jirbaħ il-kampjonat. Li għandu bżonn huwa żbalji jew sfortuna tal-Verstappen jew tar-Red Bull. U għalfejn qed ngħid hekk. Jekk tara anke kampjonati passati fejn Hamilton stess kien tilef kampjonat fl-2016 ma' Rosberg, fejn rebaħ fl-2017 kontra Vettel u l-Ferrari. Kienu kampjonati li kienu apparti it-talent ta' drivers kien hemm ukoll element ta' fortuna jew sfortuna f'dawk il-kampjonati x'qed ngħid. Fl-2016 niftakru kif Hamilton kien qiegħed jiġri bit-telli ġol Malasja u inkisriklu l-magna u hemmhekk kien ta' vantaġġ kbir li Rosberg dik it-triq qabad kien rebaħa. Kull ma kien baqa' żewġ titli laqsa jiġi darbtejn it-tieni u hekk li għamel.
U fil-2017 kien kontra Vettel meta Vettel, Raikkonen u Verstappen ħabtu flimkien fl-ewwel kantuniera ta' Singapore. Hamilton kienet tellieqa li kienet ibati fiha u spiċċa rebaħu u minn hemmhekk baqa' għaddej bil-kampjonat. Jiġifieri iktar milli għandu x'jagħmel Hamilton hija l-Mercedes għandhom bżonn l-isfortuna ta' Verstappen u ta' Red Bull. Għax il-bqija, fl-opinjoni tiegħi, il-kampjonat huwa f'idejhom. Hawnhekk ma naqbilx ma' Jordi fis-sens li anke bħala kostrutturi il-forma li qiegħed fiha Perez bħalissa naħseb li għandu edge fuq Bottas. L-ewwel ħaġa Bottas ġa jaf li mhux se jsuq iktar, mela m'għandu l-ebda push, l-ebda kif battajt inċentiv li jagħti l-100% tal-Mercedes. Pjuttost jekk naraw x'ġara fit-tluq tal-Messiku jidher li saħansitra kien hemm ukoll akkużi indiretti min-naħa ta' Toto Wolff, il-kap tal-Mercedes, u ta' Hamilton illi Bottas isu fetaħ il-bieb lil Verstappen saħansitra. Hamilton qala ċara illi fetaħlu l-bieb biex jgħaddi. Wolff, mhux Wolff, James Vowles qal fil-waqt id-debrief li jkollhom Monday illi il-pjan kien illi Bottas jagħti l-slipstream lil Hamilton, però ma telax tajb daqsu u spiċċa aktar għalqu. U meta tisma' dawk it-tip ta' kummenti, poġġi lek innifsek flok Bottas. Qed jagħmlulek iktar kuraġġ li tgħinhom jew qed jagħmlulek l-abtit li ma tgħinhomx wara li għamel snin twal il-gregarju, il-wingman kif għajatlu Wolff stess, Toto Wolff stess, il-wingman ta' Hamilton fejn da ċedilu tliela, ċedilu rebħiet biex jibqa' jirbaħ il-kampjonat Hamilton. Jiena lija kieku nkun jiena flok Bottas nagħmel li nista', però mhux se nagħti iktar jew ħanagħmel ħammur barra minn triqti biex nibqa' ngħin iktar it-tim. Għalmenu dik kieku x'nagħmel jiena. Mela bdejna naqbdu wkoll l-argument tat-tieni sewwieqa għal daqstant issa. Diġà bdejna niddiskutu dal-argument u Jordi issa nistgħu nitlu naqriżet fid-dettall fuqu ir-rwol illi ser ikollhom issa t-tieni sewwieqa tat-timijiet rispettivi qegħdin tarawhom ukoll fil-grafika, Sergio Perez u Valtteri Bottas, biex jgħinu l-sewwieq prinċipali jikseb is-suċċess attwali. Kemm taħsbu ser ikun importanti u anki jekk fid-dawl tal-fatt li diġà tajt ħiel Jordi min taħseb li ser ikun l-iżjed deċiżiv. Ħansaqsilek ukoll id-domanda anke minħabba l-fatt li Perez għadda ħafna żmien mattim li żommi jew inti fil-ismijiet passati ta' Force India u Racing Point, għalda, san naħseb li forsi tkun tista' tina naqriżiet insights fuq dak l-aspett. Jiena naħseb li kemm Verstappen u kif ukoll Hamilton it-tnejn li huma nemmen li kapaċi waħedhom biex jibħu l-kampjonat tas-sewwieqa. Naħseb li m'għandhomx bżonn l-għajnuna tat-tieni sewwieq biex jibħu l-kampjonat tas-sewwieqa. Sewwa qegħdin ngħidu mhux tal-kostrutturi. Għax tal-kostrutturi importanti li jkunu iżda xufiera li jagħtu l-100% tagħhom biex jirpuħ. Imma inti m'għandek ebda garanzija li f'kull tellieqa ser ikunu l-ewwel Hamilton tieni Verstappen jew kontra? Le, m'għandek ebda garanzija, ma jiena nemmen li huma kapaċi biżżejjed, jew xufiera kapaċi biżżejjed kif rajna tul il-korsa tal-kampjonat li jkunu huma mingħajr l-għajnuna ta' ħadd biex jirbħu il-kampjonat. Kif qal dan kien dis-sena wkoll Verstappen kienu konfronturat f'ċertu ġiġrijiet, niftakru f'dak il-panċer li kien ħamilna li fit-tellieqa ta' Baku. Hekk kienx Baku kienet, minn ma Baku kienet, dik kienet sventura minnaħa sfortunatament laqata. U koll dak l-inċident li kien hemm bejn Hamilton u Verstappen fit-tellieqa ta' Monza u minna fit-tellieqa ta' Silverstone, biex għadħol fil-mertu ta' minn għandu t-tort u minn għandu raġun, nemmen li kien wieħed kellu tort u li kellu tort fil-ċident ta' wara. Sewa, naħseb li kieku ma kienx għawdaw 3 episodi, naħseb Verstappen jgħad ferm iktar distakkat
minn Hamilton biex jirbaħ il-kampjonatu. Rigward it-tieni mistoqsija u ta' Perez għandu biex ovvjament kien magħna jiena id-dispjaċini ħafna li telaq minn mal-Aston Martin ma ngħidlekx imqar sa tmiem il-kuntratt li kellu sa tmiem tal-Kamra tas-sena d-dieħla. Nafu li Perez huwa xufier ta' talent ta' kalibru. Attenzjoni, aġġornamenti ieħor mill-Istedju Nazzjonali f'Taqali, Malta tnaqqas id-distakk fil-31 minuta permezz ta' autogol tal-plejer tal-Inter Marcelo Brozovic. Malta 1, Kroazja 2. Tista' tkompli, Jordi. Li Perez nafu li n-sokku Italjana naqblu huwa xufier ta' talent u naħseb l-esperjenza tiegħu kapaċi il-Red Bull jgħinhom iktar, speċjalment is-sena d-dieħla meta ħajkollhom magna mibnija minnhom stess biex ikunu strumentali għal iżjed suċċessi. Biss minkejja kollox inti fl-ewwel domanda isek tgħid tifhem illi xorta qed tara l-Mercedes se jirbħu l-kampjonat tal-kostrutturi. Jiġifieri inti U tajtek ir-raġuni għax li Bottas iktar jaf il-karozza milli jafa Perez ir-Red Bull din is-sena. Ovvjament Perez huwa l-ewwel kampjonat jagħmel Red Bull. Ekku. Nafu biżżejjed li dan ma sab naqsaq fil-karozza. Bħalma Vettel dan ma sab magħna saqajh mal-Aston Martin. Tifhimgħu. Eżattament. Mela, qabel ma nagħlqu l-ewwel parti, ħanitkellmu naqra fuq suġġett kemm xejn kontroversjali li wkoll jirrigwarda dina l-ewwel parti fejn diskutejna l-battalja rebħ tal-kampjonat bejn Sir Lewis Hamilton u Max Verstappen. Ħanurikom grafika ta' dikjarazzjoni illi għadda il-kap eżekuttiv tal-Mercedes Toto Wolff qabel il-Grand Prix tal-Messiku fejn l-Awstrijak għal dal-kliem. Jekk telli qareb tal-kampjonat tibqa' sejra s'Abu Dhabi, ninsab ċert li min ser ikun fuq quddiem ser jipprova jagħmel l-istess bħalma ġara fis-snin ta' Senna u Prost. Jekk tkun qed issuq qareb tal-kampjonat u tara li r-rival tiegħek jaqbżek, x'inhi l-unika arma li għandek biex iżommu milli jagħmel dan? Rajnija b'Schumacher u Villeneuve u rajnija darbtej fi żmien Senna u Prost. Nixtieq noħnaq l-opinjoni tal-panel fuq dan id-diskors u ħanibda nistaqsi l-ewwel domanda jiena. Ma taħsbux li Toto Wolff b'dan id-dikjarazzjoni qed jipprova joħloq l-inkwiet anke meta nikkonsidraw il-karattru ħansejjaħlu hekk kemm xejn aggressiv għalkemm dal-aħħar kalma wkoll li jista' jkollu Verstappen. Dan kien ibdinti. Jiena biex ngħid il-verità ma ġobni xejn dak id-diskors għax kif inti qisu qed jiġġustifika illi jekk ħajkun hemm inċident bejniethom huwa aċċettabbli li mhuwiex ma jistax ikun aċċettabbli. Ġast biex nagħmlu. Diġà rajna dis-sena. Diġà rajna għal wieħed fejn. Eżatt. U wara li rajna dawk l-inċidenti kien hemm stqarrijiet kemm min-naħa ta' Horner u kemm naħa ta' Wolff biex qisu jikkalmaw l-affarijiet, però din l-aħħar stqarrija ta' Toto Wolff qisha terġa' tqanqal il-ġrid ta' bejniethom. Li xtaqt nagħmel xejn differenza però hija l-okkażjonijiet li semma. Mela semma Senna Prost fejn 89-90 waħda kien Prost kien uża l-poter politiku biex skwalifika lil Senna bl-iskuża illi Senna ma milx it-trek kollha għax qata minn xikejn u skwalifika b'dak il-mod u s-sena ta' wara Senna pattiru billi fl-ewwel kantuniera il-Ġapan ukoll baqgħu fih. Dak kien żmien ieħor. Jekk naraw l-inċident bejn Schumacher u Villeneuve, niftakru illi Schumacher ta' dak l-inċident ġie skwalifikat mill-kampjonat. Jiġifieri jekk ikun hemm inċident ta' dak it-tip, żgur 100% illi jiġi investigat. Bħal snin hemm iktar modi kif tista' tinvestiga dak it-tip ta' inċidenti
U kif rajna f'Monza fejn Verstappen ġie penalizzat bi 3 postijiet tal-inċident ta' Monza li jiena fl-opinjoni tiegħi ma kellux ikun. Żgur illi jittieħdu azzjonijiet differenti jekk kollha ssir din is-sena. Però ma naqbilx illi għandek tuża ċertu kliem u ċerta comparisons illi bihom tidher li hija diġà tiġġustifika xi inċident li jista' jiġri għax meta tisma' dak id-diskors qisek li n-nies qed tgħidilhom toħodux bi kbira jekk ħajġri. Jiena hawnhekk Jordan saqsik naqra domanda. Domanda lilek issa fuq dan l-aspett. Ma taħsibx li għandna dak il-preċedent li anki semma Toto Wolff stess tas-97 li Michael Schumacher daħal Jacques Villeneuve, orajt Villeneuve għal-kampjonat imma lil Schumacher skwalifikawh mill-istess. Ma taħsibx li forsi Michael Masi, il-kap tal-stewards, jista' jitħajjar jekk dejjem il-kampjonat jasal sa Abu Dhabi jiġbor il-partijiet kollha konċernati f'kamra waħda u letteralment jeddidhom bla kliem u bla sliem. Għandna dal-preċedent tas-97 min għażiża jista' jikkunsidra ruħu illi ilaqqata fuq dak l-aspett. U eżempju ħol qed jiġini f'rasi illi parzialment nistgħu wkoll nirreferuh ma' dawn kien fl-2016 meta Hamilton ipprova iġġib il-Rosberg mal-vari Verstappen Vettel fl-aħħar tellieqa bit-tama li joħloq inċident. Ukoll. Kieku inti minflok Michael Masi, tikkonsidra l-pożizzjoni li tużalhom dal-preċedent? Iwa, toġobni, fis-sens, naħseb li kieku nibataljom, jakka kieku xorta nibataljom li l-axħat tal-kampjonat. Nibataljom nfakkarhom fir-regoli u jekk hemm bżonn iwa nwissihom li jekk jerġgħu jsiru inċidenti bħalma ġarajna dal-kampjonat. Ħalli tkun ġusta u l-ħaġa, nemmen li kampjonat intrema fuq it-trakka minnu l-aqwa, mhux minn ħajkisser lil min. Lejna naqbel ma'kom naqbel miegħek perfettament. Biss kif mbagħad imbagħad ma rridux ninsew ukoll li diġà hemm gwerra kbira dan kien bejn Wolf u Horner fejn wieħed iwieġeb l-oħor jirrispondi volderi. Imma dika mind games, dika ma ddejqanix, għax daka bħal meta kienu ħeblu l-magna lil Hamilton u Horner beda jitzika l-Wolf ma ħatiblu ilu jiva u le u sa tkun taf waqt il-weekend se nagħmlu dawk ma mind games, dawk ma ddejqunix. Dak qed jitzikaw il-xulxin biex jitfgħu daqsxejn iktar pressure wieħed fil-ieħor. Dik ma ddejqanix. Imma meta tagħmel stqarrija tiskantax jekk daw jaħdmu. Dik kera. Dik ma niżilix jiena. Anke biex joħolqu iktar sensazzjoni lill-medja. Permettu l-waħda sinjuri aġġornamenti ieħor mill-Istedju Nazzjonali f'Taqali, Kroazja jiskurjaw it-tielet gowl permezz ta' Mario Pasalic, il-plejer tal-Atalanta fid-39 minuta, Malta wieħed Kroazja 3. Jordi? Kif daw ħafna botti u risposti bejn daw iż-żewġ kapijiet tat-tim, Horner u Toto Wolff. Xejn naħseb huma sbieħ, xejn joħolqu iktar sensazzjoni u iktar joħolqu grinta bejn l-istess żewġ timijiet. Da jisek qegħdin ngħidu meta jaqbdu ma' xulxin li Juventus u l-Inter. Daw hekk jistgħu bħalissaw. Sewa wis, mela, l-ewwel parti tal-programm tispiċċa hawnhekk, ibqgħu magħna li xwar dan il-blokk qasir ta' riklami l-intervista se tikkonċentra fuq diversi temi fosthom il-gwerra t-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi u l-aħħar tiġri li ser ikollna għal dan l-istaġun. Ibqgħu magħna.
l-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista, il-produzzjoni ta' diskussjoni l-Kamra Sportiva, it-tella ta' kull nhar ta' ħamis fejn il-lejla flimkien mal-korrispondent tal-ġurnal Roti u partitarju tal-Aston Martin Jordi Brinkat u il-membru tal-Skuderija Ferrari Club Birżebbuġa Malta, Duncan Sant, qegħdin niddiskutu l-aħħar tiġrijiet tal-kampjonat dinji tal-Formula 1 illi għanna għal din is-sena. Ifakkarkom ukoll li anki intom tistgħu tagħmlu l-intervent tagħkom matul dan il-programm, issaqsu xi domandi billi ukoll tħallu l-kummenti tagħkom fuq il-sezzjoni tal-kummenti li hemm allaċċata ma' din ix-xandira. Grazzi wkoll lilkom diġà qed nara xi reactions, xi likes li qegħdin tagħmlu wkoll, importanti li apparti dawn il-likes tixxerjaw ukoll il-programm biex ovvjament inkomplu inkabru ukoll il-viżjoni ta' dan il-programm l-intervista illi qegħdin ukoll intemmu l-ewwel sena ta' xandir tiegħu. Aġġornament żgħir minn l-Istedju Nazzjonali f'Taqal fejn bħalissa maddejja l-logħba ta' Malta u l-Kroazja. L-Kroazja qegħdin jirbħu bl-iskor ta' 3-1. Ninsabu rib tmiem l-ewwel taqsima. Nibdew biex issa wkoll nitkellmu naqra fuq il-gwerra għat-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi illi għandna bejn it-tim tal-Ferrari u t-tim tal-McLaren. Duncan, nibdew nitkellmu naqra fuq il-Ferrari, issa tlajtu wkoll fit-tielet post ta' dan il-kampjonat tal-kostrutturi. Jidher illi bis-saħħa wkoll tal-aġġornamenti illi għamiltu fil-karozza, l-inizjattiva f'din il-ġlieda qiegħda f'idejkom. U xtaqt insaqsik jekk temminx illi bħalissa d-distak huwa ta' 13 punt sejr nexxilkom iżommu dan id-distak sal-aħħar telliqa li ser ikollna f'Diċembru li ġej ġewwa Abu Dhabi. Iva, konfidenti nistgħu nżommuh dak it-tielet post. Minn kif ġejjin l-affarijiet, minn kif jidhru illi almenu s'issa kif qed imorru tliela, jidher li hemm swing favur il-Ferrari iktar mill-McLaren. It-timiet l-oħrajn li fil-bidu tal-sena konna nistennew li ħajkunu wkoll jiġġieldu t-tielet post jidhru li qataw lura u huma barra mit-telieqa t-tielet post. Konfidenti li l-Ferrari għandhom l-opportunità li jżommu t-tielet post. L-aġġornamenti li ġabu it-tim fuq il-magna għenu ħafna, għenu mhux biss għax il-deficit li kellha l-karozza bħala top speed, bħala straight line speed, naqas ħafna, però wkoll għax peress li naqas dak id-deficit, it-tim jirnexxielu jitfa' daqsxejn iktar downforce fuq il-karozza li qed tgħin biex it-tajers iżommu iktar li kien wieħed mill-punti ħżiena li kellha l-karozza fil-bidu tas-sena, speċjalment niftakru fi Franza, fejn il-karozza letteralment kienet tikollhom it-tajers. Mentri issa il-karozza iktar bilanċjata, race pace dejjem aħjar u naħseb li jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin hekk sakemm ma jkunx hemm xi sorpriża minn naħa tal-McLaren bħalma ġara f'Monza, il-Ferrari għandhom ċans kbir li jibqgħu fit-tielet post. Min taħseb se jġib iżjed punti fl-aħħar ta' l-istaġun bejn Sainz u Leclerc. Sainz li jien ma kellix dubju li kien se jkollu staġun tajjeb, Leclerc kien ukoll sfortunat li saħansitra ma rebaħx fl-Ingilterra. U ma bedix Monaco? Eżattament, u wkoll ġab konsenita wkoll pole position jidher li fl-Azerbajġan. Ekku. X'taħseb? Min taħseb li ser jirbaħ dil-battalja bejn iż-żewġ sewwieqa? Ħatkun close ħafna, però naħseb li xorta Leclerc qabel. Il-vantaġġ li għandu Leclerc huwa illi bħala kwalifika huwa aħjar minn Sainz. Sainz huwa aktar raceman milli qualifying. Leclerc it-tnejn li huma tajjeb fihom, mela Leclerc għandu dik xi ħaġa ekstra biex fil-qualifying imur aħjar minn Sainz. U anke jekk ikunu wara xulxin, it-tim bħalissa speċjalment li iktar li interessaw huwa l-punti tal-constructors u mhux ta' drivers. U
ma niskantax jiġifieri li jkun hemm team orders biex ma jġildux bejniethom ħalli jġibu l-punti jekk ikun qegħdin wara xulxin. Ġifieri dak il-każ min ikun qiegħed jew jikkwalifika aħjar, kollu l-vantaġġ tal-pit stop, tal-istrateġija, eċetera, ħajkun vantaġġat bħala punti u naħseb given li Leclerc jikkwalifika aħjar minn Sainz, ħafna drabi jikkwalifika aħjar minn Sainz, ħajkollu l-vantaġġ tal-punti fl-aħħar. Avolja Sainz ma jistħoqlux illi jkun żvantaġġat, però meta taħseb fit-tim fejn bħalissa qegħdin f'sena fejn mhux qed jiġġieldu għall-kampjonat tad-drivers ta' xufiera però ġast għall-constructors, it-tim jiġi l-ewwel, hija mentalità tal-Ferrari dejjem li t-tim dejjem jiġi l-ewwel. U għaldaqstant naħseb illi min ħajkollu l-aħjar qualifying jiena nemmen li Leclerc ħajkollu iktar punti fl-aħħar tas-sena. Qabel ma nkomplu fuq dan id-diskors, aġġornament ieħor mill-Istedjum Nazzjonali f'Taqali fejn intemmet l-ewwel taqsima iżda sfortunatament Malta qlajna ieħor ftit mumenti qabel tmiem l-ewwel taqsima Luka Modric jagħmilhom 4-1 għat-tim tal-Kroazja li tajjeb ngħidu wkoll għandhom bżonn din ir-rebħa biex ikomplu jżommu l-pressjoni fuq ir-Russja illi min-naħa tagħhom ukoll bħalissa anzi spiċċat il-logħba ta' Russi kontra Ċipru, Russja rebħu 6-0 f'darhom, jiġifieri il-Kroazja d-darba jidher li qed jafsu l-gass sfortunatament għat-tim nazzjonali Malti, Malta 1, Kroazja 4. Sainz li konna qed nitkellmu fuq il-Ferrari xtaqt nagħti wkoll punt fuq Sainz jidher li dis-sena ħida level, jien kont qed nistenna li ħajkun daqshekk close ta' Leclerc u jiena fl-opinjoni tiegħi dan kien din ukoll ankjetta f'videos li nagħmel jiena kostantement wara kull tellieqa, jiena nemmen li b'karozza tajba sew Sainz u sew Leclerc kapaċi jiġġieldu wara tal-kampjonat. U din is-sena rajnija wkoll għax fil-fema tiegħi għall-inqas s'issa wkoll Sainz kellu wirjiet solida ħafna. Bħala drivers li bidlu l-karozza dal-istaġun, Sainz huwa l-aħjar li mar, bla dubju. Perez dam ħafna biex ir-ranka, issa sab tarf ta' kif isuq sew ir-Red Bull. Ricciardo jekk neskludu it-teliqa ta' Monza li kienet one-off, very lucky one-off fil-fema tiegħi dejjem spiċċa wara Norris. Vettel kif qal Jordi sew dam ħafna biex ir-ranka fuq l-Aston Martin issa li beda jġib riżultati tajbin u beda juri x'driveru u jagħti ċertu distak lil-Stroll. Jiġifieri minn dawk id-drivers kollha Sainz kien l-iktar wieħed li adatta ruħu malajr għall-karozza. Ta' forsi huwa effett tal-età, Sainz huwa li żarwet minnhom ukoll. Jiġifieri probabbli nes fil-vantaġġ tiegħu. Ta' fejn ukoll il-fatt li l-karozza kif mibnija bħala Ferrari it suits his driving style iktar milli ir-Red Bull, il-Perez jew l-Aston Martin, il-Vettel. Jiġifieri hemm ħafna fatturi, però il-fatt li Sainz saqeħ daqshekk malajr jidher juri kemm Sainz huwa driver huwa xufier tajjeb. Mela, issa tkellimna fuq il-Ferrari, issa naqsmu naqra l-frontiera u nitkellmu naqra dwar il-kriżi McLaren. Ħalli nibda b'domanda bl-ewwel domanda u ħansaqsija lilek darba Jordi. Naqblu illi mill-froġa li kien hemm ġewwa Russja fejn Norris kien l-ewwel id-domina t-telliqat kważi iżda meta faqqat ix-xita 5 dawrit mit-tiġrija żagħżugħ Ingliż għamel ta' rasu ma daħalx mill-ewwel u tilef telliqa li l-McLaren setgħu rebħu. Naqblu illi it-tim ħasab tal-isfel minn dik il-froġa li kien hemm fir-Russja? Jordi. Jiena naħseb li il-tim mhux il-tim għali ma naħsibx li t-tim mar lura. Iktar naħseb il-Ferrari għamlet avvant fuq it-tim tal-McLaren. Naħseb iktar ma taġ nemmen li tim jista' jmur lura xi meta tkun ħadd tirġu livell.
diffiċli biex dak il-level ħeġa titilfu. Naħseb iktar it-timijiet ta' madwarek jew dak li jkollu kompetizzjoni diretta magħhom javvanzaw u jigwadanjaw fuq hekk, iktar viċin tiegħek, jista' jagħtak każ ma ħadd naraw jista' jkun il-Ferrari qabżet lill-McLaren. Ma nemminx li inċident bħal dak li jista' jsir fuq kull tim għandu għaxaffetwa li t-tim kollu jmur lura. Biss minkejja kollox qed naraw diversi wirjiet fejn fil-bidu tal-istaġun Norris kien qed itella l-punti u Ricciardo kien inkonsistenti dan kien. Issa rota daret. Ricciardo jidher li qed isib saqaj iżjed, Norris min-naħa l-oħra issa nerġgħu mmorru għal dik il-froġa tar-Russja li naħseb ħatkun waħda mit-turning points għalfej il-McLaren mhux se jispiċċaw it-tielet. Ir-Russja mentalment ma nitux il-Norris sigur. Hemmhekk ħadaqqa mentali kbira illi irid joħroġ minnha u irid juri x'driver veru billi joħroġ minnha malajr kemm jista' jkun. Li qal Jordi huwa minnu wkoll il-McLaren ma baqgħux iġibu titjib fil-karozza, il-Ferrari ġabu il-magna ġdida. Però jiddispjaċini ngħidha, però bħalissa il-Ferrari u l-McLaren tisuqu tim b'żewġ drivers u tim driver wieħed. Mela, nitkellmu issa dwar l-aħħar aħbarijiet min-naħa tal-skuderija Duncan Ferrer Club Birżebbuġa Malta. Xtaqtek li wkoll forsi tina naqra aġġornament fuq l-aħħar aħbarijiet illi kien hemm min-naħa tal-klabb tagħkom. Mela, bħala aġġornamenti fl-aħħar nistgħu ngħidu illi irnexxielna nerġgħu nibdew niltaqgħu bħala klabb, bħala membri. Kif taf tajjeb inti Antonello, aħna bħala Scuderia Ferrari Club Birżebbuġa Malta affiljati mal-Ferrari Club d'Italja, rikonoxxuti bħala unofficial Ferrari Club u għaldaqstant aħna rridu nimxu mar-regoli tal-Ferrari. Fl-aħħar il-Ferrari lerġgħu taw il-permess lil clubs li jiltaqgħu u kellna l-ewwel meeting 15 ilu. Ġifieri dak huwa aġġornament illi qed ngħidu b'ċertu ferħ għax fl-aħħar tista' nerġgħu niltaqgħu bħala membri, ovvjament dejjem irid nimxu mal-protokolli kollha tal-awtorità tas-saħħa, jiġifieri qed ngħidu bil-masks, bis-social distancing, bil-imwejjed restrict, etc. Però fl-aħħar irnexxielna nibdew nerġgħu niltaqgħu. Apparti minn hekk, bħala klabb telgħu il-membri tagħna Monza, fl-aħħar irnexxielna nerġgħu mmorru għal tellieqa issa li reġgħu fetħu il-ċirkwiti għan-nies u tlajna Monza bħala klabb. Apparti minn hekk nixtaqt ngħid ukoll li forsi drabi oħra m'għadniex aħna bħala klabb ikollna discounts biex immorru nattendu għall-events. Pereżempju din is-sena apparti li ġo Monza daħlu biss nies li huma membri tal-Scuderia Ferrari Clubs ta' madwar id-dinja. Kien hemm ukoll discounts esklusivi għall-membri tagħna f'ċirkwiti bħal Imola, bħal l-Ungerija, l-Awstrija, ġifieri appart mhux ġo Monza biss, il-vantaġġi ta' Scuderia Ferrari Club mhumiex biss marbutin ma' Monza, imma marbutin mad-dinja sħiħa tal-Formula 1. Jiena nixtieq nerġa' kif nagħmel f'kull programm fil-verità dejjem ittini din il-possibilità illi inħajjar nies li huma dilettanti tal-Ferrari li jingħaqdu magħna bħala klabb. Nilqgħu lil kulħadd bidejna miftuħin. Bħala klabb ovvjament għandna ħafna vantaġġi ġejjin direttament mill-Ferrari, huma vantaġġi kif għandna illi ma jfismhomiex biss forsi fil-flok jew fil-moment u fil-membership eċetera, però isarfu ħafna għax dak li jkun għandu daw id-discounts u daw il-privileġġi kollha li għandhom l-Scuderia Ferrari Club tad-dinja kollha. Jordi, attwalment min-naħa l-oħra sew jien u sew inti nikkollabraw mal-ġurnal Roti li minn hawnhekk nixtieq insellem il-bord editorjali illi ukoll
itina l-opportunità li nikdbu fuq dan il-ġurnal. Taħseb tista' tgħidilna ftit x'qed tippreparalna l-ħarġa li jmissek jogħġbok? Mela, nilaqgħod miegħek jiena wkoll nirringrazzja lill-bord, speċjalment il-Jazz Montmur, l-editur tal-li dejjem tina l-ispazju sabiex nikbu fuq l-isport tal-qalbna. Nifakkar ukoll li r-roti joħroġ mal-ġurnal l-Orizzont fl-aħħar sibt ta' kull xahar. Sewa jiena qassam xejn mal-ġurnal l-Orizzont fl-aħħar sibt ta' kull xahar. Jiena forsi għal min isegwi nħobb nikteb fuq it-timijiet passati tal-Formula 1 li llum il-ġurnata m'għadhomx jikkompetu f'dan l-isport. Issa biex nisvera minn issa fuq min ħa nikteb da diffiċli, imma nista' ntikom miel li tim li s-sena għaddiet rebaħ tellija waħda u naf hemmhekk. Nitkellmu issa biex ukoll l-aħħar parti tal-programm fejn ħanibdew minn hawn. Nhar il-ħadd li ġej ser ikollna t-telliqa tal-Brażil u mbagħad fil-21 ser immorru għall-ewwel minn żewġ pajjiżi li ser ikollhom telliqa tal-Formula 1, jiġifieri fil-Qatar. Fil-waqt li fil-5 ta' Diċembru ser imorru fl-Arabja Sawdita t-telliqa l-ġdida li se ssir fit-toroq ta' Ġedda. Il-kampjonat jalaq fit-12 ta' Diċembru bl-aħħar tiġrija li bħas-soltu se ssir ġewwa Yas Marina f'Abu Dhabi. X'qed tistennew f'dawn l-erba' tiġrijiet u min taħsbu li ser ikun qed jiċċelebra fit-tmiem il-kampjonat. Qed nitkellmu prattikament għandna battalja rebħ tal-kamp taż-żewġ kampjonati, il-ġlieda t-tielet u nistgħu ngħidu wkoll il-ġlieda l-ħames bejn l-Alpin u l-Alfa Tauri. Tibdin Jordi? Mela, jiena nistenna kampjonat mill-aktar interessanti. Sewwa jiena min jaf li nħobb ħafna t-timijiet iż-żgħar, għandi sospot tat-timijiet iż-żgħar. Ġifieri hemm nsejbu b'interess il-ġlieda għall-qarreb tal-kampjonat imma iktar nitfa' ħarsti fuq wieħed jispiċċa fir-raba post. Ħa fil-ħames post bejn l-Alpine u l-Alfa Tauri. Jiena naħseb li kif għad fil-bidu tal-programm, naħseb li l-kostruttura jaħduh il-Mercedes, il-ġlida t-tielet post ħatmu għand il-Ferrari u għal dik tal-ħames post ħatmu għand l-Alfa Tauri. Jiena kif naħseb nippreferi jiena fil-Grand Prix tal-Grand Prix ta' Abu Dhabi kif għad ispiċċa l-klassifika bejn dawn it-tliet battalji li hemm. Dan kien. Jiena naqbel ma' Jordi ħlif fil-kostrutturi. Jiena lija l-kostrutturi jieħdu ir-Red Bull ukoll. Kif konna anke f'programmi lejn il-bidu tal-istaġun, Antonello, konna tkellimna kif ir-Red Bull ġeneralment jibdew il-kampjonat bil-mod u mbagħad lejn l-aħħar tal-istaġun jirrankaw sew. U naħseb dan din is-sena mhijiex eċċezzjoni. Perez sab saqajh sew, sab postu sew issa. Bottas ma ċandu l-entużjażmu li kellu sa ftit li laqgħu ilu fejn issa jaf 100% li ħajtlaq lit-tim u naħseb li ħatilab ħatkun importanti din. Għaldaqstant, fl-opinjoni tiegħi dejjem jekk meqala xejn ta' barra minn hawn, qed ngħidu ħsarat, inċidenti, eċetera. Verstappen jirbaħ il-Drivers Championship, Red Bull jirbħu il-Constructors Championship, tielet post tal-Ferrari u l-ħames post tal-Alfa Tauri. Niftakru l-Alfa Tauri ġejja jiena kien tim li kont inħobbu ħafna ġejja mill-Minardi u nixtieq ħafna illi bħala tim, it-tieni tim Taljan fil-Formula 1 jiġu il-ħames post u jaqbżu l-Alpin illi sa ftit ilu kienu Renault u nafu li dawn m'huma xejn tim żgħir, anzi huma tim kbir u tim b'saħħtu. Għaldaqstant nixtieq li l-Alfa Tauri jiġu fil-ħames. Jiena jekk forsi tippermettu li nagħmel l-previżjoni tiegħi wkoll bażikament naqbel ħafna ma' Duncan kif qegħdin l-affarijiet Volderi, Verstappen Champion, Red Bull Kostrutturi, Ferrari it-tielet u Alfa Tauri il-ħames. Bissa tfadal erba' tiġrijiet, kollox jista' jiġri, jiena però l-biża tiegħi hija illi ser ikollna lil Verstappen u l-Hamilton li ħajerġgħu jaħbtu f'xulxin
f'Abu Dhabi kif qed jipprevedi Toto Wolff. Il-qija hija sħuna wisq u jiena li qed beżżani huwa il-limiti karatterjali li għandu Verstappen, illi kapaċi wkoll jitlef rasu. Ma naħsibx li jaslu s'Abu Dhabi biex ngħidlek il-verità tiegħi jien. Inti taħseb li jintrebaħ qabel? Iva. Jiena naħseb illi Brażil huwa favur Verstappen. Jekk naraw iċ-ċirkut tal-Losail ġol Qatar huwa ċirkwit stop and go fejn għandek bżonn ħafna traction. U l-vantaġġ tal-Mercedes hemmhekk jintilef, naħseb li hija trek ukoll għal favur ir-Red Bull. U jekk Verstappen jirnexxielu jirbaħ Brażil u jipplejsja qabel Hamilton ġol Qatar, jista' jħodha bil-kalma ħażewġ tifliela u m'għandux għalfejn jidħol f'perikli. Jordi, trid tagħmel xi azzard fejn taħseb se jingħalaq il-kampjonat? Naħseb bħal Duncan qabel Abu Dhabi. Il-kampjonat tax-xufiera sewa. Eżattament. Il-kostrutturi naħseb nġebdu f'Abu Dhabi. Naffordjaw. Naħseb sa Saudi Arabia ikun magħluq. Kostrutturi. Ta' xufiera. Xufiera, naqbel. Kostrutturi sal-aħħar. Kostrutturi iva, anka jekk naraw sempliċement x'għamlu r-Red Bull u x'għamlu l-Mercedes fil-Mexico fejn daħlu lil Bottas darbtejn fl-aħħar 3 laps biex neħħew punt lir-Red Bull biex ma jkunux l-istess punti daqshom. Dika tibqa' sal-aħħar. Però tax-xufiera jiena qabel. U naħseb dak il-nofs punt li hemm differenza bejn dak il-nofs punt li hemm naħseb għal tagħmel differenza wkoll. Fimni rajna kampjonati fl-84 fil-fatt nikilaw daħal kampjonat b'nofs punt fuq Alain Prost, voldiri. Naħseb dak il-nofs punt ħajkunu wkoll determinanti. Però fejn Mercedes u Red Bull punt eżatt hemm. Eżatt. 278 ma 277.5, 278.5, 277.5. Il-punt eżatt hemm. U jekk jiġu l-istess punti sa fejn naf jiena mbagħad jiġu l-placings. U placings, Red Bull għandha aktar. Verstappen fil-fatt ġarbaħ disa, voldiri minn daqshekk ir-Red Bull għandhom dak il-momentum. Grazzi lil Jordi Will Duncan tal-attendaw għal-programm tal-lejla, grazzi wkoll lill-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. L-attività tal-Kamra Sportiva fit-tmiem il-ġimgħa li ġej ġabdiet tikkonċentra fuq il-Grand Prix ta' Sao Paulo ser ikollna l-ħadd. Biss ukoll matul tmiem il-ġimgħa ser nagħtu ħarsa lejn l-aħħar battuti ta' rounds ta' kwalifikazzjoni tad-dinja tal-futbol kif ukoll ħanitfgħu l-attenzjoni fuq il-Grand Slam tad-darts li ser jibda ġewwa Wolverhampton nhar is-Sibt. Dan ifisser li minn hawn jew minn hemm xorta waħda ser ikolkom issegwu l-netwerk kollu tal-Kamra Sportiva għal sew il-paġna ta' Facebook kif ukoll is-sit uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn dan il-programm tkun tistgħu terġgħu tarawh nisperaw minn madwar sija oħra. L-intervista tal-ġimgħa d-dieħla ser nistgħu wkoll ngħidu illi ser ikollna bi pjaċir kbir għall-inqas huwa mistenni li jkollna il-ħadd fil-coach tat-tim nazzjonali ta' taħt il-21 sena u l-leġġenda ta' Valletta Gilberta Jones illi miegħu jiena u l-assistent tal-produzzjoni Mark Schembri wkoll ser nkunu qed nagħmlu intervista fejn ser nitkellmu għall-inqas dan u l-pjan fuq il-karriera glorjuża tiegħu kif ukoll fuq il-preżent u l-futur tal-futbol Malti. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Bela nselmilkom, nirringrazzakom tal-li segwejtuna u ntikom il-kumplament tal-lejl tajjeb. Saħħiet. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.